nitkellmu joffru ismewi donnu sajjetta. Huwa l-akbar ajruplan li qatt tinqata mill-art b'tul ta' 75 metru u wiesa ta' aktar minn 113 metru, akbar minn ground tal-futbol. Biżżejjed ħares liħ qrib ajruplan ieħor biex tara fil-kobor tiegħu. L-ajruplan b'pis ta' 250 tunnellata inqata għall-ewwel darba mill-art f'nofs id-deżert ta' Mojave f'Kalifornja fl-Istati Uniti. It-28 rota li għandu messew l-art biss f'okkażjoni oħra ftit aktar minn sena ilu sakemm laħaq il-veloċità ta' 74 km/siegħa, prova żgħira li saret ftit il-bogħod minn fejn inbena fl-Angard. Iżda dan m'għandux jaqsam xejn mal-120 km/siegħa li laħaq fl-ewwel titjira tiegħu foli ta' 17,000 pied. Dan is-super ajruplan għandu 6 magni simili ħafna għal dawk tal-Boeing 747 u biex jinżel għandu bżonn 4 kilometri. Paul Allen, il-moħħ wara dan il-proġett u konfundatur ta' Microsoft flimkien ma' Bill Gates, miet qabel raħ lest. Kien emozzjonanti tħares lejh tira l-ewwel darba, ikkummenta il-kap eżekuttiv Jim Floyd tal-kumpanija Amerikana li rrealizzatu Stratolaunch. Dan l-ajruplan ġgantesk ma sarx biex iġorr il-passiġġieri. L-għanijiet tiegħu huma bosta mit-teħid tas-satelliti fl-ispazju għal monitoraġġ tas-saħħa tad-dinja li Allen dejjem ħaseb li jekk ngħaddu mill-ispazju ikollna ġejjieni aħjar fuq id-dinja. U dan l-ajruplan jista' jkun il-mezz li bih jitwettaq dan kollu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.